Il-frustrazzjoni ta' ħafna sewwieqa komplit tfur meta din il-ġimgħa il-Ministru Aron Farrugia waħħal fil-festi għat-traffiku li qed joħnoq pajjiżna f'kull ħin tal-ġurnata. Il-pajjiż jiddeċiedi jekk it-turisti x'għandhom u l-Maltin x'għandhom il-festi jew inkella m'għandhomx il-festi li dejjem jgħixu fl-aħħar 50-60 sena. Bil-Partit Nazzjonalista jgħid li l-ammissjoni tal-falliment tal-Gvern ġejja mill-Ministru tiegħu stess. Dik hija dikjarazzjoni ta' falliment għax meta inti tqis il-festi ma sarux illum, jew ma bdewx illum, ilhom snin. Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista għat-Trasport Adrian Delija spjega ma' Net News x'inhuma l-kawżi prinċipali għal kaos li qed ikun hemm ta' kuljum fit-toroq ta' Malta. Il-traffiku żdied għax qed jiżdiedu bejn 45 karozza fuq toroq kuljum għax qed isiru visibbli xogħlijiet f'daqqa mingħajr pjan dan it-tip ta' management għax inti għandek it-toroq u għandek it-traffic management huwa assolutament inesistenti. Adrian Delija għamel numru ta' proposti li jistgħu joffru soluzzjoni għal problemi preżenti. Is-soluzzjonijiet jekk qed nitkellmu fuq l-scooters irid ukoll regolamentazzjoni illi jiġu mbagħad implementati. Mhux kulħadd isuq kif irid, fejn irid, ħallihom fejn irid u m'hemm ebda tip ta' implementazzjoni. Għandek ix-xogħlijiet illi jekk inti ħadbda triq titgħamel deviation suppost x'imkien biex tagħti an alternative route. Ix-xogħlijiet illi pereżempju jistgħu jsiru fuq tri-shift. Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista semma bħala eżempju it-triq tal-ajruport li wara sentejn ta' pandemija fejn setgħu saru ħafna aktar xogħlijiet għadha għaddejja b'xogħol kajman fejn ħafna drabi ma jkunx hemm aktar minn 3 jew 4 ħaddiema fuq is-sit. Adrian Delija sostna li l-Gvern falla anke fejn jidħol it-trasport pubbliku. Mass transportation sura ta' nies effiċjenti. Ħolma diskussjonijiet ma sar xejn. U qal li s-soluzzjonijiet huma diversi. M'hemmx soluzzjoni waħda, imma hemm diversi soluzzjonijiet. Trasport alternattiv, rotot differenti, implementazzjoni ta' trasport tal-massa, ix-xogħlijiet li jitqasmu bi pjan maħsub illi jinbdew u jispiċċaw mhux jintalqu għal ruħhom. Kristina Majra għal Net News.